L-istagjon tal-lampuki kien inaugurat il ġimgħa flasġija fċeremonja simbolika li saret f'xatt t-sajjeda f-Marsax ta' dberik ta' d u r-rimijiet tal-lampuki. Id-berik tradizjonali januali sar mil kappillan tal-lokalb u d-disu ċeremonja asira fuq l-art l-imbat kienet segwita minn berik a-bord kajjek madwar il-port. Il-kajjek kien restaurat minn zewt zazax xluk kajrit din is-sena. F-messaċ qasir il-kapillan Awgura l sajjida ma jiltaqaw ma jibda problemi fit-twettiq ta' xol taħħom fil-wakt li jitħlu għawijin u sħax l-ura fil-port. L-istaġun tal-lampuki jibqa sa' l ħar ta' Diċembru. ċeremonja simili għal dik li saret f-Marsa xlok biex timmarka l-ftuħ tal-istaġun tal-lampuki jissiru kol fawdex. is sena li għaddet nqabdu mal-200 tunnella tal-lampuki. Wa għanjus t-kellem mawħet mis-sajjida l-ispjagħanna xħiġri fil-bidu ta' dan l-istħġun. Għessa għetna preparaw biex n l il-kannit saħd il-bohar, għada morru z-post jek jgħab n u dajjam jgħir id-dan t-iġħit għom un-baħd għada jgħu fil-15 jitħollu l-hut, fil-16 jitħollu l-hut il pixkerija Kallemna w-koll ma sajjitan siħan